L-industrija tal-films f'Malta ma bdiċ meta nbena t-tank ta' Rinella, għaliex qabel dak iż-żmien kienu diġà saru films oħra. Per eżempju, fl-1962 ġibdu f'Malta x-xeni kollha għall-film Treasure in Malta. Dan il-film jirrakkonta l-istorja fittizja ta' tliet ħallelin li jaħtfu lil wieħed professur tal-arkeoloġija sabiex jiżerqulu pjanta li turi fejn kien moħbit eżor. Iżda meta il-professur jirrifjuta li jikkollabora magħhom, jisirqulu liż-żewġ titfal tiegħu hekk kif jaslu Malta biex jiltaqgħu ma' missierhom. Storja ħelwa li tiżvolġi f'avventura waħda wara l-oħra. Il-film inġibed f'diversi lokalitajiet f'Malta Ghawdex u ħaġa interessanti hi li l-atturi kemm prinċipali kif ukoll sekondarji huma kollha kemm huma Maltin. Dinna lokazzjonijiet differenti on different locations. Niftakar ukoll ħdimna konna xi sequences Ghawdex. Fil-fatt il-final kien inħadem Ghawdex b'ħafna ħmir, niftakar. U aħna konna tlieta prinċipali, jiġifieri konna Guido Saliba, niftakar Vannerjolo u jiena. Tri Crooks, Principal Crooks li qegħdin infittxu teżor. Kienet xi ħaġa l-istorja. U konna nippruvaw naslu għal kollox biex aħna niksbu dan it-teżor. U Ghawdex niftakar li tħanna għal parti ta' ħmir kollha jagħtu biż-żewġ kandhom kulħadd. U parti ta' tfal huwa dwarna l-ġebel minn fuq il-swarjo x'hemm hemm l-għoljiet insomma. U daw kellhom kienu għamlulhom apposta. Xedulu, ġablu. U bxa ħaġa ġofieħ biex u għadbu, dabdew jitlok il-ġablu, jitlok ġebel gbar u għadbu għom. Għakim tariklu għalli, nem, kif dak li ġebel nizel fuqna. En fost l-atturi kienem u kol tfal, kena ċertu debono, l-lum jgħak l-Australia, kibben naturalment, l-lum jissawġan bil-familja. Kenna u koll il-ċalitejk, niftakar, kienem u koll ġom, un palaw de piro, u kienem u koll wahda mill-atturi z-żar dak iż-żmien prinċipali kienet Mary Lou Ripard. Niftakar konna San Paula hawnhekk għax dak iż-żmien konna niġu fis-sajf, biss konna fil-ġnien fil-fatt. U missieri kellu l-gazzetta u qalgħu ġejjin jiffilmjaw ġejja kumpanija Angliża tiffilmjaw Malta. U fit-tarf tal-artiklu kien hemm miktub li minnu interessat kellhom bżonn tifel Malti, tifel Ingliż u tifel Angliża. U li l-atturi l-kbar kienu ġażluhom dawk li kienu adulti, dak iż-żmien kelli 13 ġifieri. U missieri qal interessat, insomma, kien jaf kemm jien kont akkanita minn dejjem għall-palk. Qatlu jekk toħod nimmur, kellna mmorru niftakar l-iskola primarja tal-Furjana. U konna morna u kien hemm tfal. Kien hemm xi 300 ġifieri. L-iżjed li marru għal parti tat-tifel Malti s'intendi. Però t-tifel li kien se jagħmel parti tat-tifel Ingliż kien diġà magħżul, kien Aidan Mompalaw de Piro u missieru fil-verità ġifieri l-vera missieru kien se jagħmilha ta' missieru anke fil-film. U kull ma rridu kull ma kellhom bżonn it-tifel Malti li kien intażel Mario De Bono u l-oħt it-tifel Ingliż. Da' derlu ġifieri li kellna karnaġġjon pjuttost l-istess. Kien kellimni, zjed bħala interview mill-li audition, ma kienx saqsal ħadd biex jagħmel xi jitkellem jew jiġri jew jisfel jew hekk ġifieri. U kont intażilt insomma, fost daw it-tfal kollha. Kienet il-parti ta' pjali ħallieli internazzjonali. Konna triumvirat jiena, pjali Maxim, Guido Saliba u Scabio. Ġewża mitkodina ftakar. Bħala filming, nisnajt li kienet l-ewwel esperjenza tiegħi. Għaliex dak iż-żmien konna niddirettaw ħafna bil-park. Fl-1954 konna diġà qegħdin nagħmlu produzzjoni tajbin ħafna. Iżda mbagħad niftakar li fl-1962 L-arosa tiegħi dak iż-żmien għad li se jsiru xi auditions.
auditions dwar film li se jinġib ta' Malta, kollu kemmu batturi Maltin. Jiena kombinazzjoni dak iż-żmien kelli nippreżenta il-programm Tilaku titgħallem, għax dak iż-żmien kien infetaħ Television Malta, jiena u l-orza tiegħi stess, u peress li jiena ma kontx inħobb nagħmel ħafna commitments, iddeċidejt li ma nħuss hemm din fdil audixxjonat ta' ħalli għaddejja. Għal raġuni li kelli bżejjed commitments nagħmel, kelli l-palk, kelli television, u għad ma rridx nidħol fiha biex xogħol. Però din l-orsa tiegħi qalt li jekk hemm il-darba ma tmux għall-audition, niġġieldu. Niġġieldu billi ma mhux għall-audition. Effettivament, dik il-lejla li kellu jsir l-audition, niftakar konna qegħdin nieħdu kafe Londra għaw il-kafe ta' Londra u l-Furjana u ħasditni darba minnu qatt li inti se jara l-audition. U għattela kollu sew, hemm xi mmur l-audition. Però ma kontx kuntent ħafna jien. U morna l-iskola tal-Furjana fil-ħol. Niftakar tlajt it-tara ċekna. Kien jinstema ċertu ħoss li mhux tas-soltu, il-bib kien magħluq tal-ħol, u niftakar ħabbatt il-bib bil-mod, il-bib infetaħ, ma l-infetaħ kien hemm xi ħadd faċċata tiegħi illi ma kontx nafu u kien hemm uħud li kont nafhom. Però is-sala niftakar kienet mimlija bil-Maltin. U niftakar malli persuna kienet qiegħda wara l-mejda u ratni lili, smajtu jgħid, that's the one. Konna qegħdin id-dar hemm it-tfal magħna u Lina, il-mara tiegħi, kienet qed taqra l-gazzetta. Fl-isbaħ l-aħjar qalti ċar qalti taf li jridu nies biex jaħdmu film u Malta fil-ħallini, qalti waqra. Għalti u l-lum l-aħħar, veru kienet l-aħħar ġurnata li kienu qegħdin jagħmlu dak l-auditions. Qed tela semmur ta'. Abad ma ħadt il-karrozza, kienna karrozza l-lum spiċċat, insomma, li għax twarket, u mort, u kien hemm l-auditions qegħdin isiru l-iskola tal-Furjana. Tlajt hemm fuq ftit kien hemm nies. U kien hemm da Derek Williams li ma kontx nafu jien. Għalli isma' qalli inti ġejt għall-audition, qed lu iva qalli ġejt tarta qalli għax il-partijiet kollha ittieħdu qalbi waqgħet dikinhar niftakar jien fiħta żarbun letteralment. Qed lu paċenzja qalli però hemm partijiet mhux prinċipali, però tajbin insomma, toħodhom għasflaħt ngħid iva jien niftakar dikinhar. Allora, għalli għandi l-parti ta' Dr. Karwana. Tajma sennu hupenzi jħor jien speċita. Toħodat lu jiva mela li għalli mela hupacenzi afferma li kenna kontrattem. L-ewwel darba li ferma il-kontratt nissuponi jekk iku kelli nara l-firma tiegħi f'dak il-kontratt laqas nara fajn. Insomma, għalli s-sada immorru ġoħanut tal-ħwejjeġ għalli nixtru l-ħwejjeġ li għandek bżonn. U xtraw il-ħwejjeġ, insomma, għalli issa hu paċenzja rabbi daqna u ħalsuni tagħha wkoll, ħadd gost tiegħna kollha extras insomma. Kelli nrabbi daqna ilu la gowti, meta jkollna bżonn nibgħatu għalik. Karawat, karawat, some peanuts, sir? Thank you. How's business, Jiminy? By Jiminy, it could not be worse. Never mind, son, never mind. Dad can't have forgotten we're arriving today. Il-parti tagħna kienet fuq dawn it-tlett tfal, fil-fatt żewġ tfal Ingliżi li ġew għall-ħolidej għal Malta ma' missierhom. Missierhom kien hawn Malta, kien arkeologu u kien qed ifittex dan l-istatwa tal-Golden Calypso. Illi kien skopra li qiegħda x'imkien moħbija wara l-eluf ta' snin għawdex. U aħna ġejna holiday biex narah. Però malli wasalna nsibu li missierna kienu ikkidnappjawh dawn il bad men, f'insejħulhom fil-film, insomma the crooks, kienu kidnappjawh biex jgħidilhom fejn jissuspetta li qiegħda din l-istatwa. Dan ma rridx jgħidilhom, sintendi.
U allura jedduħ illi se jaħtfu lillu lidu, għax dana taħrablu illi jritimur lepot għalihom u minn flok jibatu lil-Vanni Riolo f'dal-każ, il-Krug, biex jaqbadhomu u jedduħ illi jekk ma jgħidilhom x'fejn l-istatwa se jweġġgħu lit-tfal insomma. U dat-tfal jindunaw għax jaslu d-dar huma jiddeqgħu jistennew u jaslu d-dar huma bit-taxi. Huma deħlin jisimgħu li hemm daw il-Crooks qed jgħeddu l-missierhom u daw jitilqu jiġru. U minn dak il-punt jiġifieri għamilna disa' ġimgħat niġru. Bil-Crooks jiġru warajna biex jaqbduna, mbagħad il-pulizija ħasbu li aħna ħrabna l-arwa kienu qed jiġu warajna l-pulizija wkoll. U aħna nagħmlu ħbieb ma' tifel Malti li kien Mario De Bono li kien jismu Jimmy. Minnom konna Ghawdex u kien konna falqa insomma kienu ġabu xogħod sabiħ hekk tal-ċittadella fil-bot. Għalina issa iġru, għax qed inkollu niġru f'dal-film bil-ħaq. Disa' ġimgħat niġru. Treasury Malta niġru wara dan it-teżor, il-pulizija spiċċaw jiġru warajna, il-Crooks spiċċaw jiġru warajna, qed inkollu niġru ma' Malta kollha. Allura morna f'dilalqa settjaw il-cameras. Ma kellhomx għalfejn dwar għax kien hemm ix-xemx, għal in-nies sebdew jiġru u tieqfux. M'intkomx se tisimgħuni, iqbgħu jiġru meta ngħid action u insomma xi darba nsibukhom in-naħa l-oħra. U tlaqna niġru aħna u għalqa wara l-oħra u naqbżu. Fl-aħħar wasalna ħajt tas-sejjeħ kien hemm seħ 15-il-bied. Insomma qbiżnax ma kellix qabtit narġgħu nibdew mill-bidu għadna ħjar naqbżu li hemm hemm. Aggrazzja tal-ħamrija kienet pjuttost soft, allora insomma, fajna nislim fil-ħamrija, mbagħad daqshekk ma stajniex niġru iżjed għax fajna storduti tlieta li konna. Imma insomma, mbagħad meta tara l-film biċċa sekwenza ta' 3 seconds tara żewġ tnejn min-nies hekk il-bot fid-distanza għaddejjin. By Jiminy, look, Victoria! It's not very far. Well, the ferry's in now, so they must have landed. There, it says Victoria. Yes, but it does not say how far, signore. Oh, shut up. Hurry up, what's the matter with you? It is the sun, signore. What about the sun? It is shining. Of course it's shining. It is shining hot, signore. All right, we'll stop for a smoke. Grazie, signore. Grazie tanto. Look, another policeman. Telephoning. Watch out, he's coming after us. Quickly, let's hide in the school. Konna se nifilmjaw fi skola. Aħna ġifiri biex nistaħbow biex jajna dan it-tifel Jiminy għall-innesta nitħlu ġo skola u hemmhekk żgur ma jarfuni għax jaħsbuna tfal tal-iskola. U tħanna f'din l-iskola kienna niffilmjaw hemmhekk, lestow it-teachers, lestow qalu lit-tfal, insomma sintendi l-director. U xi ħadd il-dat tfal qalhom ara li tiġu puliti għada ġejjin jiffilmjaw.
U insomma l-għada bdejna morna fis-seba l-esti biex U dat-tfal kollha ġew bil-limsa tal-festa. Minn flok bl-uniformi, since then direttu xtaq l-uniformijiet u għax anki jien kelli l-uniformi bil-qmiż blu. Allura għadna x'se nagħmlu, ma setgħux jitilfu ġurnata, allura żammejnija. Not in here. Il-film, produzzjoni Ingliża tal-Anvil Films għa Children's Film Foundation, għall-ewwel kien ser jismu By Gemini. Iżda fuq l-insistenza tal-Maltin biex dan il-film jagħti aktar pubbliċità lil Malta fi żmien meta Malta kienet qed tagħti bidu lill-industrija tat-turiżmu, il-film issemma Treasure in Malta. Għanna incident, għanna d-dwejra u kelli nid-dobba daqqa ta' qoni. Għallera, l-affarijiet ridna namlu b'sowwa, insomma. Għallura, le, mhux hekk titkun dik. Jiena kont inwerwer dibda muza daqqa ta' qon fl-aħjar. Il-Gwido Saliba li kellu jtinti daqqa ta' qon, għetlu għartin kweta roħek ġej Gwid. Għetlu, meta jgħidlek action għax, soltu, insomma. Action. Mal-action, għattu, għalli daqqa ta' bon, xiri t'iku, nu. U mal-action faqqa, għattax ta' faqni mal-art. Niftaka, that's very good, għattu, zgulli very good, la' da' kelli għawne kwasi ikħal kien. Ma' somma, labta tal-artist dik nara milt l-ikbar zbal ta' ħajti jien. Għax tajjeb li ta' men xolok, imma li tkun servili biex nejtek, għazin dejjem. Take off his tie and tie his hands behind his back. Oh. Now will you tell me where my father is? Tell me the time first. What for? Oh. You answer my question and I'll answer yours. It's 10 to 5. Right. Your father is hidden only a few yards from here. What? No, you'll never find the place. At least, not in time. Not in time? For what? To see him. Niftakar kella tinġibet xena ġewwa Ghawdex. Bil-karattru ta' Pjali, jiena ġifieri insuq van daqsiex u ġo dan il-van kien hemm maqbudin u manettjati lill-Charles Stake, lill-Edemo Palau de Piro u lill-Mary Lou dak iż-żmien kienet ripar, isallu bil-ġata Coppini. U niftakar, waqt li għed nsuq dal-van, ġit merħla mos qoddimi. Ma kienx studjata, ġifieri saħħina fien, ma niftakarx li qatt talab li dan il-van ikun issikkat minn merħla mos. U kelli nieqaf. Jien kelli ċertu żmien kelli nasal fil-post fejn nasal in 5 minutes, f'5 minuti, però ġara. Illi dil merħla mos li kienet merħla kbira, ma sax kbarra minn qudiemi, kelli nieqaf kompletament. U nipprova najjat, u nwerza, ħalli nipprova nuri lil dak li qed jieħu ħsiebhom biex neħħihom minn qudiemi. Jiena ħriġt rasi mit-tieqa niftakar. Signore, they have got the way! U kelli okkażjoni li nagħmel bossa li biha d-direttur. Ħagost biha ħafna, tant illi waqaf l-art bid-daħ. Ħarġ trasim it-tieqa, niftakar, u qoddim di l-merħla mhux għamiltilhom mi! Treasure in Malta intlaqa tajjeb ferm fis-suq internazzjonali u kiseb diversi suċċessi kemm fiċ-ċinema kif ukoll fuq it-televiżjoni fl-Ewropa.
Infatti il-film għadu jintwera f'episodji fuq il-televizjoni Ingliża kultant żmien. Suppost dom natmin ġimgħat biss. Però ġifieri diġà kont naf li se nitlef l-ewwel xahar tal-iskola li kienet diġà biżejjed għalija. Fil-fatt konna domna iżjed minn tmien ġimgħat, konna domna anke morna Ghawdex, kienet esperjenza sabiħa ħafna s'intendi. U l-ħabib tiegħi kienu jgħidu li inti qed tieħu sehem film, insomma. Però ma kienx faċli daqskemm ħsibt fil-bidu għaliex. F'tisa' ġimgħat konna niftakar aħna t-tfal, it-tlieta prinċipali, konna ħadna ġurnata waħda off. Ġifieri disa' ġimgħat non-stop inkluż il-ħadd. Kienet biċċa xogħol mhux ħażin, konna jgħinna, però konna ħadna gost u s'intendi meta tara r-riżultat. U naħseb kien riżultat tajjeb, naħseb ħadu gost billi ħadu għaliex intwera anki sorpriża kbira ċemplu li ħbib tiegħi minn barra qalu li għadna kemm rajna dak il-film li kont għattinna li ħadd sehem fih. U dan kien fin 1986 li huwa biss kemm 6 snin ilu. U biex film jintwera naħseb 26 sena wara li jkun ffilmjat sinjal li huwa film tajjeb. U Malta kienet deret sabiħa ħafna fih għaxix dak id-dawl li għandna jidher sabiħ ħafna u l-baħar. Niftakar ukoll li waħda mill-ittri li kien bagħat li d-direttura bħajna nikkorrespondu għal xi żmien, kien qal li kemm inqala trabbil. Inkwiet, għalih pjuttost mhux għalina, illa lix kien aċċetta l-direttur li l-atturi kollha jkunu Maltin. Dana imħabba l-fatt li l-huma marbutin mal-equity, mal-union tagħhom l-Ingilterra. U mid-dera l-equity ma li semgħet anke bis-suċċess nistgħu ngħidu tal-film, untużaw atturi kollha Maltin, ġebtuli ġibdew id-nieħ b'mod li wasal biex dal-bniedem ma felax is-supporti iktar u kellu jemigra lejn il-Kanada. U għandi nifhem imbagħad baqa' jiddiriġi films ġewwa l-Kanada. U dan il-film niftakar għax kelli hija jgħix il-Ġermanja dak iż-żmien kien intwera anke fuq it-television il-Ġermanja bil-Ġermaniż għax wieħed mis-suldati hija suldat kien qallu kemm taf titkellem bil-Ġermaniż oħtok u kien sintendi kien iddabjat. Però kienu billi ma tantx kienu jsiru films għat-tfal u għadhom sissa, meta jsir film għat-tfal jekk jista' jkun jintwera f'ħafna pajjiżi kulħadd jixtrih għaliex hemm il-bżonn tagħhom nimmaġina jien. Anke meta ntwera Malta kienu marru ħafna nies jiraħ. Kien intwera fit-tokisijiet, però l-ewwel darba li ntwera kien nistejra żball kien fl-Istitut Kattoliku. U konna s-sorijiet tal-iskola fejn kont imur jien kienu ħadu l-iskola kollha biex jarawni. Kont ħadd gost intendi għax minn bniedma sinifikanti ġo l-iskola sir daqsxejn importanti u t-tfal jieħdu gost bl-importanza, insomma mhux it-tfal biss naħseb. Ħadd gost meta tlajna nfila fuq il-park tal-Istitut Kattoliku hemmhekk u nisbdew iċabċbu. Mbagħad tarqgħu traġir Malta u ċabċbuha wkoll insomma, u jiena kont nieħu tfal biex jarawha, kont nieħu gost nara il-ħut il-Maltin iċabċbu għal-film li konna minna. Kienu momenti żbieħ, momenti li ma ninsihom qatt. Please, dottore, ask your son. I am a good man. What become of me? It was not my fault. What have I done wrong? Niente, niente. Hey, what do you do? What do you want to me for? I do nothing, nothing. I have a present for you. Well done, Jiminy. Jiminy, I have a present for you.
Jiminy. My watch says that it is time to go home.